Dan huwa aġġornament tal-aħbarijiet tal-5:30. Huma 11 il-pajjiżi membri taż-żona euro li għandhom rating aħjar minn ta' Malta mill-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's. Fost dawn il-pajjiżi hemm Slovenja, Slovakkja u l-Estonja, huma biss 4 l-pajjiżi li għandhom rating agħar minn ta' Malta. Koppja Pollakka wiġbet mhux ħatja l-importatu kellha fil-pussess tagħha kilo droga eroina. Tifel ta' 16-il sena li ammetta li jerreq kelb f'Marsa Xlok f'Lulju li għadda kien ikkundannat 3 snin probation. Filwaqt li membri mill-iskwadra tal-infurzar ta' dwana qabdu beħ ta' xorb alkoholiku u sigaretti ta' kontrabandu minn garaxx tal-Pjetà. Matul ix-xahar ta' wissu pajjiżna rreġistra t-tieni xahar konsekuttiv l-ikbar tnaqqis fil-beħ mill-ħwienet minn fost il-pajjiżi kollha taż-żona euro. Skont statistika maħruġa llum mill-Eurostat f'perjodu ta' sena il-beħ mill-ħwienet f'Malta naqas b'9 darbiet aktar mill-medja taż-żona euro. Il-Partit Laburista huwa lest li meta jkun il-mument jippubblikaw id-dokumenti kollha li juru. Il-Partit Laburista huwa lest li meta jkun il-mument jippubblika d-dokumenti kollha li juru kif l-awtoritajiet kienu jafu li nħarqu 10 tankijiet bil-kimika Merkaptan fil-limiti ta' bejn l-Imġar u r-Rabat. Waqt konferenza tal-aħbarijiet id-deputati Laburista Joe Mizzi u Leo Brincat qalu li l-Merkaptan inħaraq b'mod abbużiv, illegali u bil-moħbi ta' kulħadd. L-eks Prim Ministru ta' Malta u eks mexxej Laburista Dom Mintoff jinsab f'kondizzjoni tajba wara l-2 filgħaxija kien rikoverat fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. It-2 filgħodu Mintoff mar Għawdex u daħal l-isptar it-2 filgħaxija fejn wara testijiet mediċi ġie stabbilit li Mintoff qed isofri minn problemi respiratorji. 20 sena wara li ħarab minn taħt il-kontroll ta' Uday Hussein, Latif Yahia jinsab f'pajjiżna biex jirrakkonta l-esperjenza li għadda minna meta kien imġiel jgħix fil-ħajja ta' Ibn Hussein. Jgħid li l-affarijiet kollha li għamillu Uday Hussein u l-vjolenza kollha li raw qudiemu ħallew marka kbira li baqgħet taffettwah sal-lum 20 sena wara. Pubblikazzjoni tal-espert meteoroloġiku Charles Galdiez turi li l-klima f'Malta f'dawn l-aħħar 60 sena m'esperjenza ġdaqstant tibdil kbir. It-tendenza hi li t-temperatura f'pajjiżna qed togħla. F'dawn is-60 sena t-temperatura medja żdiedet b'1.1 grad Celsius. Dan ħalla l-impatt tiegħu. It-tempa l-ħamis 6 ta' Ottubru ser ikun ftit jew wisq imsaħħab bil-possibilità ta' xi ħalbiet iżolati tax-xita f'Xinħawi. Viżibilità tajba, riħ ħafif l-aktar mill-lvant tal-Grigal. L-ogħla temperatura 26 grad, l-inqas temperatura 17 grad, indiċi UV 6. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa xejn. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 14.8 mm. Baħar ħafif, imbagħad ftit li xejn, temperatura tal-baħar 25 grad.